Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Roderick Agius għandu parti kbira mir-responsabbilita għan-nuqqas il-preparazzjoni għal Skolasajf u l-kap 316. Dan għax tal-aħħar ġranet qabel ma kellhom jiftħu iċ-ċentri ma kinux ippreparati. Dan kien żvelat fir-rapport finali li tħejja mill-Bord ta' Investigazzjoni dwar Skolasajf u l-kap 316. Il-Bord Investigattiv immexxi minn Paula Bonello kien intalab jeżamina u jistabilixxi l-fatti li seħħew fir-rigward tal-amministrazzjoni ta' Skolasajf kif ukoll li jidentifika min kien responsabbli għal dawn in-nuqqasijiet. Ir-rapport jgħid ukoll li l-kap eżekuttiv kien saħansitra spiċċa żvija lil bord tiegħu stess lill-uffiċjali tad-dipartiment fih dan il-Ministeru u lis-segretarju permanenti meta ma tax stampa reali ta' nuqqasa preparazzjoni u minflok fżomm li kollox kien jinsab on track sal-aħħar ġurnata. Kien biss is-Sibt 5 ta' Lulju li Agius ammetta li kellu problema żgħira, jiġifieri nuqqas ta' 220 play worker biex jieħdu ħsieb lit-tfal. Għal-Bord Investigattiv Roderick Agius huwa persuna b'intenzjonijiet tajba, iżda li m'għandux it-taħriġ u l-ħiliet maniġerjali biex imexxi bħala kap eżekuttiv entità importanti u kritika bħalma il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi. Intant il-Bord Investigattiv qed jitlob li Agius għandu jġorri r-responsabbilità prinċipali għal dak li ġara. Barra minn hekk il-Bord tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi għandu wkoll jġorri r-responsabbilità tiegħu għan nuqqas ta' monitoraġġ. Intant fi stqarrija l-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li se jkun qed jevalwa rakkomandazzjonijiet tar-rapport fi żmien li ġej biex każ bħal dan ma jirrepetix ruħu. Il-Ministeru se jkun qed jieħu l-passi kollha meħtieġa biex is-servizz ta' Klab 316 u Skolasajf ikunu ta' livell għoli u l-pubbliku jkollu servizz mistħoq.